Iċ-chairperson tal-Moviment Żwieġ Bla Divorzju Andrea Camilleri qal li nisa msawta m'għandhomx jitħallew jiddivorzjaw għaliex żewġhom jibda jsawwat nisa oħra. Il-Ministru Tonja Fenek qal li l-Madonna tibki kull darba li fil-pajjiż jissemma d-divorzju. Dikjarazzjonijiet bħal dawn jgħid l-ekonomista Lino Spiteri qed isiru minn dawk kontra d-divorzju biex iqarqu aktar milli biex jgħinu. Id-diskussjoni qiegħda tkun mawġa apposta. Qegħdin jgħidu f'Malta hawn 130,000 ruħ koppja miż-żewġa u hawn 13,000 separati. Mela allura m'għandniex bżonn is-separazzjoni, id-divorzju, leġiżlazzjoni tad-divorzju. Jiena ngħid xi dritt għandhom dawk il-130,000 ruħ illi huma miż-żewġin qegħdin tajjeb. Jien fosthom. Xi dritt għandhom illi jgħidu l ħadd ieħor minn qiegħed ħażin. Inti m'għandekx jerġa' jkollok id-dritt illi tiżżewweġ. Għalhekk li jistaqsi li ma' reliġjon Kattolika tippermetti li dan jitħalla jingħad u kif l-isqfijiet baqgħu ma qalu xejn fuq kummenti bħal dawn. L-ekonomista Lino Spiteri qabbel dan iż-żmien ma' snin 60 meta dakinhar kien hemm tkażbir sħiħ tad-demokrazija. Sentiment li kien espress ukoll fl-editorjal tal-ġurnal The Malta Independent hekk kif dawk li huma kontra d-divorzju qed jinfexxu f'attakki personali ibeżżaw u jintimidaw lill-poplu. Jgħid li kien jistenna aktar maturità b'mod partikolari fejn jidħlu familji li għaddejjin minn żmien diffiċli.